Fl-ewwel budget tiegħu Muscat kien wieħed li se jagħmel 300 unit ta' housing soċjali, dawn baqgħu fuq l-ixkaffa. Sentejn ilu kien wieħed 640 unit b'nefqa ta' 50 miljun, dawn ukoll baqgħu kastelli fl-arja. U issa l-Prim Ministru qed jgħid li bl-istess ċifra 5 miljun euro se jibni 500 unit tal-housing. Min dan kollu l-unika ħaġa vera hi li sa issa il-Gvern Laburista għadu ma bena lanqas appartament wieħed għal persuni vulnerabbli li għandhom bżonn housing soċjali. Bil-waiting list taħt Muscat tibqa' aktar minn 3,000 persuna li qed jistennew post tal-housing. Dan kif kien ikkonfermalna x-xahar li għadda is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes. Naħseb aħna tiġa tajna l-istatistika fil-Parlament, il-waiting list baqgħet konstanti għal dal-aħħar 10 snin. Għandek xi idea kemm 3200 ruħ. Waqt li ffirmar ta' ftehim bejn il-National Development and Social Fund u l-Housing Authority kien Muscat stess illi konferma li din il-waiting list effettivament żdiedet fl-aħħar 6 snin. Il-lista li uritna fl-2013 kienet lista pjuttost twila il-fuq minn 2783 applikazzjoni pendenti għal housing soċjali. U fost il-pompa kollha li bihom tħabbru dawn il-50 miljun, il-Gvern reġa' nesa lil-lawċin. Waqt dan l-iffirmar ġew msemmijin il-postijiet kollha li fihom se jkunu qegħdin jibnew il-units tal-akkomodazzjoni soċjali, iżda l-ebda lokalità u ċija ma semmiet. Il-Prim Ministru ma tax ħiel kemm se jkunu qegħdin jingħataw units ta' akkomodazzjoni soċjali din is-sena. Intant wara ġie fi tmiemu l-iffirmar, il-Prim Ministru Joseph Muscat ma ħax mistoqsijiet tal-ġurnalisti, tant li telaq mal-ewwel il-barra min-naħa ta' wara biex jevita li jiltaqa' mal-midja.